L-awtoritajiet tas-saħħa għadhom mhumiex f'pożizzjoni li jagħtu l-parir biex jinfetħu l-iskejjel anke għal programm edukattiv ta' skola sajf. Skola sajf ta' kull sena tiġbed numru sabiħ ta' tfal li jirtornaw għall-edukazzjoni informali f'mument iktar rilassat. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gawci qalet li għadu kmieni wisq biex wieħed jistabbilixxi x'ħajjiġri f'Lulju li ġej. Aħna għamilna l-evalwazzjoni tagħna, però għalissa l-iskejjel ma nistgħux nagħtu indikazzjoni jekk għandux jibdew skola sajf jew le għaliex aħna rridu naraw x'ħajkun l-impatt ta' dawn il-miżuri li aħna issa rrelaxxajna. L-applikazzjonijiet għal skola sajf fetħu xorta iżda l-Ministru għall-Edukazzjoni spjega li meta mqabbel ma' snin preċedenti għal skola sajf ta' din is-sena daħlu bis-terz tal-applikazzjonijiet tas-soltu. Dan hekk kif fis-snin passata kien jidħlu mal-10,000 applikazzjoni u għal skola sajf li ġejja daħlu biss 3,000 applikazzjoni. Fejn tidħol skola sajf aħna qed naħdmu bl-understanding li din se tiftaħ fl-ewwel ta' Lulju li ġej. Naturalment, eqreb lejn il-ġurnata se nkunu qed nagħtu l-aġġornamenti kollha meħtieġa għaliex kollox jiddependi dwar kemm il-poplu Malti se jkun iddixxiplinat u jobdi r-regoli li qed joħorġu l-awtoritajiet tas-saħħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.